Imbdiet konsultazzjoni pubblika dwar il-permessi li jingħataw lir-ristoranti biex jarmaw l-imwejjed u s-siġġijiet fi spazji pubbliċi. Sissa l-permessi għall-użu ta' dawn l-ispazji jinħarġu minn numru ta' awtoritajiet differenti li l-koll jirrikjedu regolamenti differenti. Dan ifisser proċess burokratiku għas-sidin tar-ristoranti u nuqqas uniformità fl-estetika u fl-aċċess għall-pubbliku. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u s-Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Falzon qal li nħasset il-ħtieġa ta' eżerċizzju ta' simplifikazzjoni b'regoli ċari li jsib bilanċ bejn l-interessi tal-pubbliku u tan-negozji. Fid-dokument tal-konsultazzjoni qed ikun suġġerit li min japplika l-permess li joħroġ l-imwejjed u s-siġġijiet barra jista' jikseb dan permezz ta' one-stop shop u billi jżomm ma' regoli li jkunu l-istess. Ir-regoli tfasslu minn kumitat interministerjali bil-parteċipazzjoni tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandira u r-Ristoranti u jinkludu aspetti varji bħat tip ta' mar użata, is-sigurtà u l-aċċessibilità. Robert Vella, uffiċjal tal-MEPA, fisser kif id-dokument jinkludi wkoll aċċess minimu. Fejn jgħaddu n-nies ikun hemm passaġġ pubbliku ta' minimu ta' metru u nofs ta' 5 piedi. Issa dak huwa l-minimu, jekk ikun hemm flow qawwi ta' pubbliku jista' jkun dak l-istandard jiżdied. Ħajkun hemm standards li jkunu fair għal kulħadd, fair għal min irid joħroġ imwejjed u siġġijiet bħala parti mill-istabbiliment tiegħu u fair għal pubbliku in ġenerali li jrid juża żoni pubbliċi. Dan id-dokument se jkun biss il-bidu. Iż-żona ta' fejn jinstab ir-restorant hija importanti. Il-policy kif qiegħda għaż-żoni kollha ta' Malta u Għawdex. Però il-qudiem ħanamlu efforts biex ikun hemm master plan għal ċertu żoni fejn hemm konċentrazzjoni kbira ta' restaurants. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis iddeskriva d-dokument bħala wieħed li mistenni jagħti konsistenza u regoli iktar ċari, pass li mistenni jinkoraġġixxi lil privat jagħmel użu minn din ir-riżorsa. Filwaqt li saħaq li din it-tip ta' politika ċara se twassal għal settur tat-turiżmu iktar organizzat li jiġbed iktar turisti ta' kwalità.